Artisti u studjużi minn madwar id-dinja nġabru għal konferenza annwali li tistħarreġ kif l-arti performattiva tista' tingħaqad aħjar mal-komunitajiet. Il-konferenza tħares lejn kif is-sfin, it-teatru u l-mużika jista' jkollhom rwol akbar fil-ħajja ta' kuljum. Ma' TVM News, id-direttur tal-arti performattiva fl-Università ta' Malta, Filip Ċantar, spjega kif l-arti għandha is-seta li tlaqqa nies flimkien, iżda jeħtieġ li jinsabu modi ġodda kif tiżdied il-parteċipazzjoni tal-udjenza. Il-professur Filip Ċantar saħaq li l-artisti qed jesperimentaw b'modi ġodda, inkluż bl-użu tal-AI biex jiġbdu l-udjenzi u jħolqu aktar prestazzjonijiet interattivi. Irridu nagħmlu għal ħaġa iżjed relevanti għas-soċjetajiet tagħna. Jiġifieri rridu nagħmluha iżjed importanti fl-isptarijiet, fil-djar tal-anzjani, fil-skejjel u fiċ-ċentri taż-żgħażagħ, fil-komunitajiet tagħna in ġenerali. Naħseb b'dak il-mod hija nistgħu naħdmu aħjar biex intuha iżjed valur. Tal-istess fehma l-lettur Jeremy Coleman li argumenta li l-arti performattiva trid tiġi malma b'tali mod li tħajjar persuni jidħlu fl-industrija aktar milli jiġu sfurzati. Literally bringing people into a shared space and into a, as I said before, bringing people into a shared feeling. This is not a sort of experience that is replicated in really any other type of space. Il-konferenza tesplora wkoll kif setturi differenti tal-arti performattiva jistgħu jikkolabraw u jelbu l-isfidi. L-organizzaturi jittamaw li d-diskussjonijiet waslu għal idejat u modi ġodda biex l-arti tkun aktar aċċessibbli għal kulħadd. Il-konferenza se tibqa' għaddejja sas-7 ta' Marzu.